jiena bħala bniedem għatej u inti bħala bniedem ta' evidentament twemmin b'saħħtu. Kif nistgħu nikkolaboraw? Hemm x'imkien fej nistgħu niltaqgħu biex ovvjament nikkoeżistu, ma iktar milli nikkoeżistu, hemm fejn naħdmu flimkien għal ġejjieni soċjali aħjar? John, jien nibda minn din. Jiena jbeżżani mhux bniedem bħalek li qed tagħmel tfittxija. Jiena jbeżżani dak il-bniedem li jaħseb li issa sar jaf il-Kristu, jitlob minn filgħodu sa filgħaxija, iġal jimponi l-fidi tiegħu fuq ħadd ieħor, jien dak ibeżżani. Dak ibeżżani u għandna minnhom. Għandna minnhom. Xi beżżak fih? Għax inti il-fidi tagħna qed immissu misteru. Qed immissu ma' misteru. Jekk il-bniedem ma jistaqsix, ma jidħolux dubju, allura x'mixja qed jagħmel? X'mixja qed jagħmel? Allura qed niġu indottrinati u aħna niġu mazza f'dan it-talim, jekk inti ħadd emmenda ħassalva, ħatmur il-ġenna, jekk le, għalli min jaf se jsir minnek. Ġifieri jiena ma niddejjaq xejn li niddialoga ma' nies għati, agnostiċi, eccetera, jew li anka ma li ansara, u jitħlu wkoll f'ċertu kultant, ċertu dubji jistaqsu ċertu mistoqsijiet. U għakenna għaddising kbar li saqsew Santu Wistin, waħed minnhom li beda jfittex il-verità. U tfittxija tal-verità hija parti wkoll mill-għejxin tal-fidi tagħna, nkunu babbi. Arra nibqaw għax meta kanna 6 snin, 7 snin, għallu nisma nifdik id-daqxej ta' osti hemm Ġesu bambin ta' u mbagħad nagħmlu l-praċett u għalla ma minna. U mhux ovvja jekk ħafna nies ma jipprattikawx jekk aħna bqajna bit-talim u bil-katekiżmu li ħadna biex għamilna s-sagramenti. Jekk aħna ma nafux fiex nemnu. Jekk tmur, issa morru l-ġimgħa d-dieħla, kulħadd jiġi quddiem is-saparklu jitlob. U jek nistaqsijom, f'dak it-tabernaklu hemm xem. Jidulek Ġesu. Imma semmek nisnaslu ta'. Jien dejjem insaqdin fl-omelijiet jiena, min hu Ġesu għalik? Ara ma tiġix tajli l-bambin fil-maxtura ta' jew il-bambin li msallab. Mistoqsija ħosna importanti hawn nista'. Min hu Ġesu għalik? Ġesu għalija. Ġesu għalija triq, il-verità u l-ħajja. Ġesu għalija dak li sar bniedem, it-tieni persuna ta' Trinità li sar bniedem bħalna, għadda mill-mewt li ġab il-bniedem stess bil-waqt Adam u Eva, tisemmejt iktib tal-Ġenesi. U hemmhekk, ovvjament, finfetħet it-triq għad-dnub, għal-mewt, eccetera. Biex mmur lura għal-centrifuge tal-magna ta' del-konverzazzjoni. Jekk John però mhux konvint, mela, ħanibda speċna insib biċċa kif ħanartikola. Mela, insib ftit problema fil-narrativa li Alla ħallaq kollox u kien kollox perfett. Umbat, intebaħ li l-bniedem għamel kien kellu proklività għal-erq u minn dik il-proklività għal-erq kellna l-ewwel dnub li kien spiex ta' li ma jismawx mill-istruzzjonijiet ta' Alla u jiklu mill-siġra tal-erf. Li hija storja fantastika, speċa hija storja vera sabiħa. U tagħmel ħafna sens. Ġifieri jiena għalija li anzi ħalli dik il-parti għal-aktar tard. Jekk Alla huwa omnipotenti, il-fatt li ħalaq kreatura li saret l-iktar kreatura dominanti fl-ekosistema kollha sabiħa li ħalaq. U ma kienx perfetta, dik xtixet għalik fuq Alla. Tikkontempla dik il-ħaġa? Alla ħallina fil-libertà. Kull bniedem maħluq fuq xbijat Alla, netilqu minn hemm.
F'kull bniedem hemm dik il-firma, hemm dak it-timbru ta' Alla. U aħna l-fej il-Knisja x'inhu xogħla? Knisja xogħla li tgħinni niskopri min ħalaqni, min tani din il-ħajja, min tani din id-dinja ta' madwari. U naħseb hija naħseb il-kitbiet bibliċi u anke il-kitbiet reliġjużi li preċedu il-kitbiet bibliċi u xhieda tal-li dil-mistoqsija anke qed tkun atew tistaqsi. Tal-inqas